Minkejja l-messaġġi ta' għaqda li qed jipprova jiżra l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, il-verità hi li l-Partit Laburista għadu maqsum bejn il-klikka ta' Abela u dik tad-deputat mexxej Chris Fearn. F'dan l-ambjent, l-erba' filgħaxija, il-mexxej Laburista kkeċċa lil Randolph De Battista minn kap eżekuttiv tal-partit. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li kien Abela nnifsu li bagħat għal De Battista biex jispjegalu li għandu persuni oħrajn għal karigi fit-tmexxija tal-partit. Dan fl-istess waqt li għaddejja kampanja qalila biex Fearn ikun sfiduċjat mill-membri tal-partit la darba toqrob l-elezzjoni għal deputat mexxej. U ċar li tkeċċija ta' Randolph De Battista i parti essenzjali mill-pjan ta' tmexxija ta' Abela bl-appoġġ ta' nies li dejjem kienu qrib l-eks mexxej Joseph Muscat li s-sena li għaddiet ingħata ċertifikat tar-raġel tas-sena għal kriminalità organizzata u għal korruzzjoni. Fil-fatt it-tkeċċija ta' De Battista intlaqat feraħ minn Neville Gafà qrib sew Muscat u Keith Schembri li fuq Facebook kiteb li ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd. Dan wara li De Battista nnifsu kien esprima s-sodisfazzjon tiegħu appena tħabbret ir-riżenja ta' Schembri u Gafà. Post Randolph De Battista se jkun qed jimtela minn George Azzopardi li qabel l-elezzjoni ta' Jannar der viċin ħafna ta' Robert Abela. Tantu hekk li nies qrib Abela għamluha fatta li Azzopardi se jkun wieħed minn dawk qrib il-lider. Fl-istess waqt, matul il-ġimgħat tal-ġlieda leadership, il-kap eżekuttiv imkeċċi ħadem minn taħt għal Chris Fearn li rid jagħmel minn kollox biex inaddaf lil partit minn ċerti persuni li ħamġulu ismu. Fil-waqt li Robert Abela kellu appoġġ qawwi wkoll minn nies bħal mart l-eks Prim Ministru Michelle Muscat. Matul il-proċess, Randolph De Battista prova jikkritika stejjer żvelati minn Net News billi sejħilhom fake. Fosthom meta Net News żvela li fil-kwartieri tal-partit tbiddlu l-kodiċi tas-sigurtà biex ikunu aġevolati ċerti persuni qrib it-tmexxija. Iżda taħt ġurament fil-qorti l-uffiċjal tal-komunikazzjoni f'Kastilja Nigel Vella kien ikkonferma t-tibdil fil-kodiċi u allura li l-istorja ta' Net News kienet veritiera.